L-istorja kif tingħat mill-irġiel spiss tikfes il-kontribut kulturali tan-nisa. Konċett ta' brinkat li jidher li hi l-ewwel rumanzira Maltija li nafu biha messi tal-istess xorti, bid-differenza li riċerka riċenti qed tfittex li troddilha lura l-importanza li jistħoq ilha. Ftit snin ilu ikkuntattjani Nicholas Bonello permezz ta' Alfred Sant biex jitlob li nara xi manuskritti illi kellu fideh li kienu tan-nanna tal-mara tiegħu. Issa dawn il-manuskritti realizzajna illi kienu fil-fatt romanzi illi konċett ta' brinkat kienet kitbet fl-1919 u fl-1922 u allura dawn mhux biss għax kitbithom mara imma għax għandhom ċertu valur letterarju, għandhom ċerti karatteristiċi li ma narawx fir-romanzi popolari ta' żmiena ta' awtori bħala Emilio Lombardi jew Arturo Caruana. Dawn ir-romanzi nistgħu inqisuhom issa bħala l-ewwel romanzi ta' romanziera mara, imma anki l-ewwel romanzi illi joffru perspettivi illi pereżempju ma nsibux fir-romanzi ta' awtori bħal Giuseppe Muscat Zoppardi. L-ewwel romanz huwa ambjentat fi żmien ir-Revoluzzjoni Franċiża, id-dinja Franċiża jidher li konċett ta' brinkat ta' fasew, Pariġi nieħu l-impressjoni li ta' fasew. Mill-ftit li nafu dwar il-ħajjita u li qed niskopru bil-mod il-mod anki bl-għajnuna tal-familja tagħha jew tad-dixxendenti tagħha, jista' jkun li konċett ta' brinkat għalkemm twildet bil-Kara u mietet ta' Sliema fl-1870 u l-1940 jista' jkun li jgħixet għal xi żmien l-Alġerija, ħadet edukazzjoni Franċiża u għandha ċertifikat skont il-familja tal-edukazzjoni Franċiża li ħadet l-Alġerija, probabbilment fid-distrett ta' Kostantin fejn kien hemm eluf ta' Malti fil-fatt. U nafu wkoll għadhem skoprejt illi u r-raġel tagħha Vincenzo Brinkat sifru lejn l-Alġerija fl-1929. Il-kuntatt mal-Alġerija u ma' Franza huwa qawwi u jidher ukoll fil-vjaġġi ta' ulieda. Ir-romanzi huma interessanti għaliex konċett ta' brinkat għalkemm tuża dialogu stilizzat, għalkemm il-karatteri jitkellmu b'mod letterarju iżżejjed. Toffri dettalji u tuża metafori, espressjonijiet, xbijat illi ma ssibhomx fil-romanzi popolari ftit irħas ta' żmienha. Għandha deskrizzjonijiet tal-karattri, għandha deskrizzjonijiet tal-ilbies, għandha deskrizzjonijiet tal-amara minn ġewwa. Hemm ċerta mhux biss letterarjetà, ma anki mħabba inħoss fil-rakkonti tagħha u naħseb li se jintlaqgħu tajjeb ħafna mill-qarrieqa Maltin la darba jiġu pubblikati fil-żmien li ġej. It-tieni romanz ta' konċett ta' brinkat jismu Sahara de Relis, l-ewwel wieħed jismu il-familja de Valera jew Louis mitluf ġewwa il-Bosk. It-tieni romanz is-Sahara de Relis huwa ambjentat fi żmien l-Imperu Ruman. Huwa kontinwazzjoni biex ngħidlek tat-tip ta' lingwaġġ pjuttost letterarju minkejja l-elementi tal-romanz popolari gotiku ta' żmienha illi insibu fl-ewwel romanz tagħha ambjentat fi żmien il-Rivoluzzjoni Franċiża. Interessata fil-imħabba, interessata fil-familja, interessata fl-imġiba tajba, interessata fit-taqbida bejn it-tajjeb u l-ħażin, interessata fil-ħajja ta' kuljum tan-nies, tan-nobli imma anki tal-faqar, interessata fil-karità, fil-ġentilezza, fil-qalb tajba. U dawn huma t-temi li kontinwament joħorġu f'dawn ir-romanzi li huma umani u jkolli ngħid umanistiċi ħafna.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.